L-elezzjoni ġiet u għaddiet, iżda x'jiġri minn issa l-qudiem wara li l-poplu Amerikan semma leħnu. Hekk kif il-538 elettur jiġu eletti kollha ikun hemm indikazzjoni ċara ta' min se jkun il-President il-ġdid tal-Istati Uniti. Hawnhekk ikun għadu ma nħatarx uffiċjalment il-President tal-akbar qawwa fid-dinja. Fit-18 ta' Diċembru li ġej l-elettori jivvotaw f'kull stat li ġejjin minnu u jkunu huma li formalment jażlu l-President tal-Amerika biex iżommu ma' tradizzjoni antika dawn il-voti mixħuta mill-elettori ma jnaddux mill-ewwel iżda jinżammu f'post sigur sal-bidu ta' Jannar. Imbagħad meta dawn jinfetħu jingħaddu jitlaqqa l-Kungress Amerikan u uffiċjalment jitħabbar minn se joqgħod fil-White House għall-4 snin li ġejjin. F'dan il-perjodu kollu l-President elett u dak attwali jiltaqgħu kemm il-darba biex it-tranzizzjoni fit-tmum tal-pajjiż timxi b'mod ħarir. Dan iwassal għall-aktar jum importanti f'dan kollu, l-20 ta' Jannar 2017. Dakinhar fil-kapitali Washington DC issir l-investitura presidenzjali jew kif inhi magħruf aħjar l-inawgurazzjoni presidenzjali. Hemmhekk il-President elett jieħu l-ġurament u jindirizza lil miġema preżenti għall-ewwel darba bħala l-President tal-Istati Uniti.